F'sena karatterizzata minn pandemija jiġifieri dik tal-2021, preċiżament fl-ewwel 11 xahar tas-sena l-oħra, id-dħul tal-Gvern Malti laħaq livell rekord ta' 4,539 miljun euro. Ammont li jfisser żieda ta' kważi 150 miljun euro aktar minn dak li ġie irreġistrat fis-sena ta' qabel il-pandemija. Ta' min jinnota li dan ir-rekord seħħ fi sfond ta' bosta miżuri meħuda mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela sabiex iwieżen il-familji Maltin u Għawċin. Fost dawn hemm it-tnaqqis fir-rata tat-taxxa tal-boll, ingħatat rifużjoni aqwa fit-taxxa ta' dħul, inħafer ammont ta' liċenzji u kirjiet lill-operaturi milquta mill-effetti tal-pandemija u anke ġiet imraħsa is-sisa fuq il-fuel. Fil-fatt statistiki uffiċjali juru kif id-dħul minn liċenzji kirjiet u midwana naqas madwar 100 miljun euro meta mqabbel ma' qabel il-pandemija. Iżda dan jikkontrasta bil-kbir meta wieħed iħares li nidħul mill-income tax fejn dan laħaq rekord ta' 1639 miljun euro jew 167 miljun euro aktar mill-2017. Dan filwaqt li l-bolla ammontata għal 985 miljun euro li tfisser żieda ta' 85 miljun euro fuq is-sena ta' qabel faqqet il-pandemija. Dan joħroġ ukoll meta jiġi kkunsidrat li dħul mill-VAT laħaq numru rekord ta' 923 miljun euro, titjib ta' 18 miljun euro fuq il-livell ta' qabel il-pandemija. Ċifra li tikkonferma wkoll kif il-konsum privat żamm livell tajjeb ħafna li kkumpara sewwa ma' dak fl-2019. Statistika wara l-oħra fix-xhur li għaddew dejjem uriet tnaqqis fil-qatt. Intant dawn il-fatti jġibu fix-xejn l-argument l-Oppożizzjoni Nazzjonalista li kienet qalet kif itbassil li dħul tal-Gvern se jisboq lil dak tal-2017 kien realtà virtwali. Saħansitra l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech kien sejjaħ l-għajnuniet kruċjali fi żmien ta' pandemija bħala tberbieq ta' flus. Ta' min ifakkar li f'pandemija Gvern Laburista investa ammont rekord ta' 5,661 miljun euro jew kważi 1,300 miljun euro aktar minn nefqa fl-2017. Dan filwaqt li sar titjib ta' 16% fil-livell tad-deficit. L-ispiża fuq is-saħħa, l-edukazzjoni u s-servizzi soċjali wkoll laħqu livelli bla preċedent.